It-2 ta' Jannar One News batat ta' mistoqsijiet lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja. Fost l-oħrajn staqsejna lill-Prim Ministru jekk hux minnu li wieħed lil Franco De Bono illi sal-aħħar tas-sena kien ser jifret il-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici. Staqsejna wkoll jekk il-Prim Ministru ser jonora din il-weda u f'każ li iva din il-weda ser tinkludi bidla fil-Kabinett sa qabel jibda jiltaqa' l-Parlament. One News staqsaw wkoll il-Prim Ministru jekk fis-sitwazzjoni preżenti jemminx li l-Gvern tiegħu huwa wieħed stabbli. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru minflok wieġeb dawn il-mistoqsijiet irreferina biss għal dak li qal il-Prim Ministru fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista nhar l-1 ta' Diċembru. Dakinhar il-Prim Ministru kien ħabbar l-ewwel darba fil-pubbliku li kien ser jaqsam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern wara proposta li kien iddeskriva bħala valida ħafna tal-backbencher Franco De Bono. Kien De Bono nnifsu li fl-aħħar sigħat żvela kif id-diskussjoni dwar il-qsim tal-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici ilha pendenti sa minn qabel il-vaganzi tas-sajf illi għadda. Kien Lorenz Gonzi li mbagħad intrabat sal-aħħar tas-sena illi għaddiet illi jaqsam dan il-Ministeru.